L-NEO ik-konferma li ma setax jassala l-evidenza ċara li kien ftejn minn qabel l-elezzjoni brabta mal proġett tal-elektrogas. Dan kif ma setax jitlob għal aktar evidenza minna tal liber u ma setax jitħol f-kuntatti li kien bejn partijt u terzi. Wat il-naqa tal pac li s-saret it-tlita ġi konfermatu kol li kien dokumenti l-intalbu mill minn l-NEO iżda ma waslu l fil-waqt li dwar il-kuntatti li allegatament saru qabel l-elezzjoni ma setieċ tintala evidenza. Mux fil-mandat tal-uffiċu tana li namlu verifiki fuq interazzjoniet li setaw saru bej partit u, -u, -u, -u terzi. Ġifri għana vera li jettajt isu degwara li ma rajna lebda informazzjoni li evidenza ta' dan it-tip. E ma laqqastajna nsaqsu għal evidenza ta' dan it-tip għax u uwa barra mill mansjoni għallu fitxu tħana, ġifiri, muħu li ma nistawx, nistawx dal ma nistawx naraw. It-tlita għu għarun s-saret il-raba sessjoni li matula kompla l-grilling tal-ex-prim-ministru Joseph Muscat u d-dim il-komitat tal-kontijiet Pubbliċi. Waqt il-laqa tal-PAC int għalli fil-rapport li kint fassal mit-tletim fl-inkjesta publika, Il-Ministru tal-Finanzi Edward ċikluna, konferma li blebda mod ma kien involut fil-proċess tal-elektrogas. Iżda Joseph Muscat insista li ċertu konklużjonijiet f'din l-inkjesta kienu skorretti fil-waqt li ma jeskludix li mħalfin setaw kienu zgwidati u waqali li mħalfin kienu zbaljati f'numru ta' drabi. Li kien verament sorprendenti għal-bord kien il fatti li l-operazzjoni li kienet ser timpatta b'mod kruċjali l-ekonomija u l-finanzi tal-pajis Il-ministru responsabli l-onorevoli professor Edward Cicluna ma kien f'lebda mod involut fl programmar u il-negozzjar tijaw. Mella diġara għastramba, fadal, fadal. Dan meta proġetta din il-xorta u entita ma kienx sempliciment jieħtieċ allokazzjoni ta' nefqa ta' darba, kbira, kemmi kbira, imma kienet timporta li l-gvern jikkommetti ruħu għal tul konsiderevoli ta' snin għal nefqa rikorrenti sostanzjali li kienet timpatta b notevoli jekk mux determinanti fuq l-ekonomija tal-pajis. Taklim, it t Iba, skorretta għal axar Skorretta dak li għetjiejdu għal jien mux għax għacċettajt l-inkjesta irritnaqbel ma' kull paragrafu għawek mux għedin jifmu dak kollu li ntqal. Apparti minn kareġ ħareġ li l ex Prim Ministru Joseph Muscat jinsab kompletament maqtugħ mir-realtà e kif waqt is-seduta għal il-faqar f'pajjiżna naqas dan meta fatti juru l-oppost. U meta chairman tal-PAC Derin Karabot għallu biex iħabbat il-bibin tan-nies ħalli jara bajneh din ir-realtà, Muscat għal l fat li Jules jerġa' jikkampanja. illi l-bibin jien u nibqa' inħabbathom. Il-PAC huwa mmexxi mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Derin Karabot u preżenti kien hemm ukoll id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini kif ukoll il web tal u parlamentari nazjonalista Robert Kutajjar.